Il-mexxej Laburista Joseph Muscat jisħaq li l-Prim Ministru Lawrence Gonzi kien jaf li l-budget ma kienx ser jiġi approvat, iżda għażel illi jibqa' jgranfat mal-poter. Joseph Muscat qal li għall-kuntrarju ta' Lawrence Gonzi, il-poplu jrid jitkellem dwar il-futur u l-ħtieġa li jkun hemm bidla fid-direzzjoni. U naħseb li l-Prim Ministru iktar moħħu biex jitkellem dwar il-passat. Jien ħares li rridu nitkellmu issa l-poplu jinteressaħ il-futur. Il-futur li għandu bżonn bidla fid-direzzjoni biex nassiguraw li jkollna policy tal-enerġija li tassigura l-kompetittività, li tassigura li noħolqu x-xogħol, li jkollna jobs aħjar, pagi aħjar. Dak huwa dak li jinteressaħ il-poplu. Bħalissa f'Malta għandna l-ogħla pista tat-taxxi fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea meta wieħed jinkludi il-VAT. Joseph Muscat saħaq li l-viżjoni tal-Gvern ġdid mhix dik li jżid it-taxxi iżda li jnaqqas il-burokrazija. Il-viżjoni tagħna mhijiex li nżidu l-pista tat-taxxi, il-viżjoni tagħna hija li naqsu l-burokrazija u naqsu l-pista tat-taxxi biex bekk nistimulaw it-tkabbir ekonomiku. Mistoqsi dwar it-taxxa tal-VAT Joseph Muscat ta' garanzija li gvern ġdid ma jollihiex. Inti tagħti kelma li ma żżidx il-VAT. Iva. 100%. F'5 snin qatt ma ħażit il-VAT. Mhux ħanżidu l-VAT. Joseph Muscat saħaq li fil-kampanja elettorali li ġejja il-Partit Laburista se jkun l-aġent tal-għaqda u tal-bidla f'pajjiżna. Jindieħel għal din l-elezzjoni b'serenità. B'serenità illi naf illi l-poplu ħanku qed intuh roadmap ċara ħafna li din maħniex deħlin għal xi gwerra u hekk, deħlin għal għażla, aħna l-nies meta jmorru għand tal-grocer ngħidulhom għidu l-miliet ittajjeb il-xulxin mhux toqgħodu taħt fuq il-xulxin fuq politika u nittama li jkollna sistema u sitwazzjoni ta' serenità biżżejjed biex niddiskutu il-policies biex niddiskutu l-għażliet li ħajkollu qudiemna il-pajjiż għall-futur.